ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'arniftu, daħlet ommu wildet jiben, qalbi l-bejjem li saħnu. Dik l-om f'qajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna, ħalla l-kobor ħalla il-ġid, ex fil-faqar fid-batija, rrit jinħebba l-aqwa sid. Qalbi l-foqra u li misejknin, magħhom kien Ġesu ħanin. Fil-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla li jammar fostna u l-qawwa tal-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Gigi Ħili u l-familjari. L-lum eżjies inkomplu l-ottava tal-miliet. Xi tfisser l-ottava tal-miliet? Il-festi l-kbar bħal-muma lejt l-ikbar festa nisrani u l-miliet jiġi jiċċelebrat għal 8 ijiem sħaħ daqs li kieku jum wieħed. Għaliex ottava? Għax it-8 jum ma jeżistix. Il-ġimma fija 7 ijiem. Dawn is-7 ijiem kollha jibdew u jispiċċaw. It-8 jum huwa il-jum tal-eternità, il-jum ta' Kristu rxoxt. Infatti fil-Għid, il-Vanġeli tar-rakkont tal-Għid dejjem naqraw il-kelma u r-repetizzjoni 8 ijiem wara Kristu der. Issa il-miliet, ir-rakkonti tal-miliet, il-Vanġeli tal-miliet inkidbu wara li nkidbu dawk tal-Għid u għalhekk huma imdawlin b'dejn il-ġrajja hekk kbira. U fil-miliet aħna x'qegħdin niċċelebraw? Qegħdin niċċelebraw l-Iben ta' Alla li jammar fostna. U Sant Irinew ikompli jgħidilna Alla sar bniedem biex il-bniedem isir Alla. Ma jfissirx il-bniedem isir Alla jibda jibkmanda u jmexxi jaħseb li huwa Alla, imma biex il-bniedem jidħol fl-eternità ma' Alla. Dan huwa misteru hekk kbir tal-fidi tagħna eżies. U propju illum inċelebraw il-festa tal-Apostlu Evanġelista San Ġwan, li ju stess jgħidilna li jammar fostna il-verb ta' Alla u dawk li laqgħuh tahom is-seta li jsiru u li Alla. Ejjew għalhekk bil-ferħ niċċelebraw din l-adozzjoni tagħna, aħna li sirna u li Alla mhux bil-qawwa tagħna, imma għax Alla għażel li jsir bniedem bħalna. U għalhekk infaħruh u nirringrazzjawh bil-kant tal-anġli u ngħidu flimkien: Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina.
int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ilqa it-talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti urejtna l-misteru tal-verb tijek permezz tal-Apostlu San Ġwan. Għamel li nifmu sewwa kemm nistgħu it-talim li huwa fisrilna hekk tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li missew idejna, jiġifieri l-kelma tal-ħajja, dan sejrin inxandruwulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u qegħdin niġdu għaliha. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-Missier u deret lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-Missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Duħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, ifirħu ġusti fil-mulej, ngħidu, ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej saltan. Ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq, is-sisin ta' tron tiegħu. Inwieġbu, ifirħu ġusti fil-mulej. Bħaxxama jdubu l-muntani qudiem il-mulej, qudiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu. Jaraw il-popli kollha s-sebħ tiegħu. Inwieġbu, ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeċċi d-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem għaddis tiegħu. Inwieġbu, ifirħu ġusti fil-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Lilek, o Alla, infaħru. Lilek bħala mulej nistqarru. Lilek tfaħħar mulej, il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni, kif kien għadu id-dlam, u Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Għalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Dbaxxa u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm iżda ma daħalx. Imbagħad
wasal warajh Xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra il-faxix tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxix, imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħalu wkoll ra u emmen. Il-kelma tal-mulej. Sħajilkom tgħidu, ma kif qegħdin iċċelebraw l-ottava tal-miliet u l-Vanġelu tal-lum jitkellem mill-irxoxt mill-qawmien ta' Kristu. Għadna kemm rajna mill-Vanġelu ta' San Ġwan propju ir-rakkont tal-qawmien li wasal lill-istess persuna, Ġwanni l-Apostlu. Fatti meta hawnhekk jgħid id-dixxiplu ieħor, hawnhekk San Ġwan qed jgħid għalih innifsu. Nafu li anke Ġwanni kien ħafna iżgħar minn Pietru u mhux ta' bxejn hawnhekk it-tnejn iħaffu lejn il-qabar. Ġwanni għax kien għadu aktar ħafif jasal qabel ħdejn il-qabar. Imma jistenna il-Pietru u l-ewwel li jidħol Pietru imbagħad jidħolu fil-qabar. U temm dan il-Vanġelu bil-kelmiet ra u emmen. Emmen li Alla huwa ħaj. Emmen li Kristu huwa irxost. Dan id-dawl, dan it-twemmin li kiseb Ġwanni permezz tiegħu jikteb imbagħad il-Vanġelu. Mhux taf xejn fil-jum il-miliet rajna il-prologu mill-Vanġelu ta' San Ġwan jew aħjar id-daħla l-introduzzjoni fejn hu stess fl-introduzzjoni jgħid u li bent Alla sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna il-glorja tiegħu. Il-glorja tiegħu x'inhi? Il-fidi tagħna fih. Li jiddawwal kull dlam ta' ħajjitna. Għalhekk San Ġwan jorbot tant ċar id-dalma tal-qabar, id-dalma tal-mewt, mad-dalma tal-lejl. Għalhekk fil-miliet niċċelebrawh bil-lejl, mhux għax nafu x'ħin twieled Ġesu, imma biex nuru li l-mulej Ġesu ġie fostna biex idawwal lil-jieli tagħna. U aħna maħluqin mhux biex nintemmu f'qabar, imma biex nibqgħu għall-glorja ta' Alla fis-sema. Imma din il-glorja ta' Alla narawha mill-lum. Jekk aħna inħallu il-kelma ta' Ġesu iddawwalna kif dawlet il-ħajja ta' Ġwanni l-Evanġelista, ta' Pietru, ta' tant insara. Jew nitolbu għalhekk il-mulej biex jagħtina dan id-dawl. Inkunu kapaċi naqraw kull ġrajja tal-ħajja tagħna għad-dawl tal-kelma tiegħu. Aħna nagħmlu l-festa lill-Evanġelista San Ġwan l-Apostlu, il-maħbub ta' Ġesu, ejjew nitolbu lil Alla iwettaqna fl-imħabba tiegħu u ngħidu flimkien: Atina mulej l-imħabba tiegħek, atina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex permezz tar-rajja tal-Knisja id-dinja temmen li inti preżenti u tħobb lil kulħadd b'imħabba bla tarf nitolbu: Atina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex fid-dinja ma jonqsu qatt bnedmin ta' rieda tajba li jirbħu il-mibeda bl-imħabba nitolbu.
sabiex kif jallimna San Ġwan, aħna nuru l-imħabba tagħna lejk, fl-imħabba tagħna li tidher lejn ħutna il-bnedmin kollha nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ummuk Marija, kompli mulej dawwal il-familji tagħna bid-dawl tad-dija tiegħek. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna nitolbu. U Alla li tistieden il kull wieħed u waħda minna biex nisimgħu kelmtek, għaliex il-kelma tiegħek hija dawl tal-ħajja. Għatina li aħna wkoll nimxu warajk b'qalb umli u bħajja sinċira. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddis mulej id-doni li qegħdin nofrulek, għallimna l-misteri tal-Verb etern tiegħek bis-saħħa tal-ikla qaddisa li għalija nġbarna, kif bija bħalma għajn ta' safa u rejthom lill-Apostlu tiegħek San Ġwan bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta il-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħa għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna isseħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħu. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej
inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba.
Oreħelu tal-imħabba il-qalb tiegħi bik tixxabba ejja u Alla f'eddej tiegħi jisri f'qalbi jotmi jiej. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Kem jintħelu Ġesu tiegħi, kem nixtieq inħadlek miegħi, ħarstek ħelwa tihdi bdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Nitolbu. B'dan il-misteru jiċċelebrajna u Alla li tista' kollox għamel li l-verb tiegħek magħmul bniedem imxandar mill-Apostlu San Ġwan jibqa' jammar dejjem fina u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Hekk ngħidu tliet Ava Marijiet l-Omna Marija biex nitolbuha tkompli tħarisna f'dan il-mument hekk ta' pandemija. Impoġġu taħt il-ħarsin tagħha l dawk ħutna li huma infettati jew qegħdin anke fi kwarantina. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
Nini Jesu bambin. Hali hali nalbiki ashana midimmin. Eyew ya anjli misema mia mia. Taraw lilmin halakom bambin jewal fisfiya. Nini la tibki shisyen, nini Jesu bambin. Hali hali nalbiki ashana